Inti ġejt, inti għattajli li kieku Kristi ma qalti xisma jena ħammurna tiħin l-tfal tijaj kif saħqet fil-istarija taħħa, inti kont kun komdu li xaħat li għamel din ix-xorta ta' serq mill-poplu, jikkontesta fisem il-Partit Nazzjonalista. Issa dik nara kważi identika bħala dinamika ta' per eżempju meta li speċa inti għandek le, ħalli ma nagħmilx comparisons. Inti għandek setta valuri li huma evidentament qed tajli isma' le min jisraq il-poplu, min għandu jagħti X amount ta' xogħol lill-poplu, lill-istat, għandu jtieħ. Kristi ma mletix għal 4 snin sħaħ. Serqet. Dak serq. Kif inti komdu bil-sistema ta' valuri li għandek li xi ħadd bħal Kristi jirrappreżenta lill-partit tiegħek u eventwalment iġestixxi l-assi u r-riżorsi X'dat għandu dak l-artiklu? Jintħart kap tal-partit f'Ottubru 2020. X'dat għandu dak ġurnata? Jiena nemmen fi second chances. Mhux uff. Mhux uff. Naqset u rikonoxxit li naqset, imma l-persuna meta jinsirt kap sibta qed tkun qed tattendi mill-informazzjoni li jiena ġbart fil-konverzazzjonijiet u qed tagħmel xogħla. Milli qed tgħid inti ma marret qatt ix-xogħol jiena jirriżultali differenti. Marret 5 darbiet biex inkun jiena jirriżultali differenti. All right? Jiena anke meta toħroġ l-istatistika ta' kemm jien ma morċ il-Parlament meta ħarġet tas-sena l-oħra. U rajt qed kif jista' jkun ma morx daqshekk drabi. Għax ikun hemm seduta filgħodu filgħaxija u mort ta' filgħodu biss mhux ta' filgħaxija. Allura l-oħra jew xi seduti oħrajn jinkluduhom. Le ma hija ammettiet. Issa, hija ammettiet illi PNP admits to poor attendance. Poor attendance. Sewa? Ċekki għadda għadet tali kollu ċans. Poor attendance. Showed up about a dozen times over 4 years. A dozen times over 4 years. Imma dak għax l-allegazzjoni u li ammettiet. Ma, Għaxina jintqalu ħafna affarijiet fuq il ma jkunux minnhom. Skont l-artiklu miktub minn Chris Perregin. Ups.